Josef Zammit ta' 29 sena magħruf bħala l-Marozz, l-itnejn li għadda allegatament irreżista l-arrest wara li l-pulizija ġriet wara bil-karozza, ingħatal ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 4,000 euro u garanzija personali ta' 4,000 euro. Huwa kien ordnat sabiex imur jiffirma f'lassa l-pulizija kuljum u jisserva l-ħinijiet ta' xejn għandu jirritorna d-dar. Fil-qorti ġie akkużat li barra li rreżista l-arrest għamel ħsara fi proprjetà saq mod perikolus u mobdix il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest ta' sena ilu. L-avukati tal-akkużat għallu l-klijent tagħhom lesti ħallas għad-danni li huwa kkawża meta ġie arrestat. F'każ separat ta' sena ilu, Zammit kien akkużat b'involviment ta' traffikar ta' droga. Malone de Bono ta' 32 sena mill-fgura baqa' inżamm arrestat wara li ġie mixli li saraq valur ta' 500 euro fi prodotti tal-ikel minn ħanut tal-convenience fil-fgura. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, l-akkużat kien mixli wkoll li kiser kundizzjonijiet ta' sentenza sospiża u tal ħelsien mill-arrest li natawlu x-xar li għadda. L-avukati tal-akkużat ma talbux ħelsien mill-arrest tar-raġel. Raġel li jgħix iż-Żejtun inħeles mill-akkuża li dara b'mod gravi persun oħra wara li ntqal li hu kienet jiddefendi lil ommu mill-aggressjoni. Imar Badar kien akkużat li ddarrab lil Kevin Spiteri f'Mejju tal-2017 u li hu reċediv. L-argument għamme ta' Badar beda jħoċċi oġġetti tommu f'garax u ħalla l-van startjat u kienet iddejjaq l-Spiteri li joqgħod viċin il-garax in kwistjoni. Jirriżulta li Spiteri mar jirmenta u għam argument mom l-imputat. Waqt dan l-argument, Spiteri nkisritlu sinna u sofra xi ġrieħi f'wiċċu. Xhieda fuq il-post qalet li Spiteri kien aggressiv u l-akkużat ipproteġa lill-ommu. Omm ta' tifel kellha sentenza tagħha mibdula fl-istadju ta' appell u minn flok weħlet xar ħabs tpoġġiet fuq probation għal 18-il xar. Dan wara li 8 darbit ċaħdet lil mifsir it-tifel milli jara lil binhom kif kienet obbligat li tagħmel mill-qorti. L-imħallef Giovanni Grixti qal li l-omm iddeċidiet imin jedda li ċaħħat l-aċċess lill-missier għaskonti binhom ir-rifjuta jagħmel dan. Qal li dan ġab trauma kemm fuq il-missier u anke t-tifel.